ħajja waħda qalb in-nies. Melissa wasalna fil-parti ta' ċirkewwa, hawnhekk inħobb min iħobb jiddajvja jiġi ħafna, min iħobb jodos, għaw żewġ regs sbieħ immens, Rosie u l-P29 u xek. Imma hija wkoll riserva marittima Elen. Ekku, hija riserva fiħdan Marine Protected Area ikbar, jiġifieri għandna Marine Protected Area kbira ħafna li titlaq minn San Ġiljan u tasal warajna tajjeb sa Għawdex, jiġifieri sal-Ponta tar-Reqqa u beyond. Imma di taqa' fiha wkoll. Imma mbagħad il-komunità li tuża dal-post kif għattajib inti ħafna minnhom divers għaddas and so on, jisom mod volontarju qed jimmaneġjaw da sit. Infatti jgħidula ċirkewwa Voluntary Marine Reserve. Tajjeb, u anka daħlu partners magħhom jiġifieri fi proġett Life, Nature Trust, tajjeb u anka l-Università ta' Malta. U anka l-MTA. Fejn qed jimmaneġjaw dil-area u anka qed jagħmlu infurzar u surveillance. Iktar minn infurzar surveillance. Kif qed naraw aħna warajna għandna wkoll daw iż-żubruni il-markers li jimmarkaw fejnhom ir-rex. Għandek ukoll notice to mariners li toħroġ Transport Malta li ovvjament għandek 200 meters madwar dak iż-żubrun li bniedem ma jistax jistat jew jitfa' xbiek and so on, x'inkella kif jgħid l-Ingliż it defeats the purpose, jiġifieri għaliex nagħmlu nitfgħu ir-rex biex inżidu l-ħajja, inġibu l-ħut, nattiraw l-ħut and so on, imbagħad xi ħadd imur jaqbadhom. Tajjeb, allura għandhom kameras li qegħdin fuq l-art u anka kameras taħt il-baħar, underwater CCTV, biex kemm jista' jkun ovvjament hemm surveillance biex jonqos il-ħsara ambjentali u jekk xi ħadd ovvjament jinqabad dan bil-fors sfortunatament jekk bil-kelma tajba ma tasalx u bl-edukazzjoni u bl-awareness ovvjament imbagħad. Fis-snin kollha li ilek ovvjament familjari miegħu dan is-sit, rajt żvilupp għall-aħjar? Le, jien naħseb li żgur minn awareness, minn l-aspett ta' awareness, jiġifieri kull min jiġi u anke ġieri tkun hawnhekk u tara d-divers ħajinżlu mal-iskejjel ġol baħar filgħodu tara kif ikellmuhom jiġifieri l-instructors u l-iskejjel speċi jkellmuhom tal-imod li jisma' tiġbor xejn minn hawn u ġieri ride divers iwaqfu nies milli jiġbru affarijiet u jitellgħuhom fuq l-art. Anka pereżempju bebbuxu jew xell li tkun vojta li tgħidha kemm sabiħa ntellagħha. Imma dik tista' tintuża pereżempju minn dak li jdulu l-hermit crab biex jidħol ġo fiha, minn ċertu granċ, jew anke tintuża pereżempju minn ċertu qarnit, tifhem biex jitatta biha, and so on. Xi xort kollox għandu skop, jiġifieri għall-lavora tara vojta inti, jiġifieri m'għandekx teħel, jiġifieri minn l-aspett ta' awareness żgur. U mbagħad ovvjament hawnhekk għandek ċertu habitats li billi hawnhekk ma jsirx ankrar. Tajjeb, jiġifieri aħna din fuq dajs orajt, imma ma tfajniex l-ankra, u anke id-dajs li jiġu bil-divers ma jankrawx essaċ hawnhekk jiddroppjaw id-divers u joħorġu tajjeb. Għandek ċertu habitats li jsofru ħafna bl-ankri bħal pereżempju l-alka, l-Posidonia, li hawnhekk qegħdin fi stat tajjeb ħafna. U anke għandek hawn komunitajiet ta' taħt il-baħar li jħobbu ħafna ssibhom fid-dell. Dawk li ngħidulhom il-coralligenous bl-Ingliż. Jiġifieri qishom ibbażati fuq il-roll, imma jkunu b'ħafna kuluri, speċjalment l-aħmar. U ssibhom fid-dell, issibhom pereżempju taħt xi sisien, tajjeb taħt xi pett ta' xi blata kbira, tajjeb fil-bokka tal-erien, dal-coralligenous hawnhekk huwa rik ħafna. Tajjeb, jiġifieri hawnhekk għandek font li jibda baxx, pereżempju f'Suzy's Pool, min huwa familjar ma' hawnhekk jaf x'inhi Suzy's Pool, ma mbagħad għandek dik li jgħidula drop off, jiġifieri għandek ix-xifer u dik sabiħa, jiġifieri dik li tinżel. Ħafna, jiena vera nixtieq inħajjar nies biex jagħmlu attivitajiet fejn jaraw bajnejhom jekk tkun tista' b'mod partikolari tittamilhom. U naħseb illi żoni bħal dawn, mhux naħseb ċerta li żoni bħal dawn jekk aħna ħankunu qegħdin nipproteġuhom u inti kif qed tgħid inti il-ħut ħajkattar, ħajimraħ u ħajmur b'nadi oħra. Jiġifieri eżattament, spillover, aħna ftit mixin lejn hemmhekk, jiġifieri li era f'punt minnhom ħadd ippubblika dak li jgħidulhom management plans, inti meta għandek sit li huwa protett pass Marine Protected Area, siti Natura 2000, irid ikun hemm management plan, jiġifieri da jkun pjana 3 snin li ġejjin, 5 snin li ġejjin, x'għandu jsiru ma jsirx, il-miżuri tajjeb. Pereżempju jista' jkollok ċertu żoni fejn ma jistgħux jidħlu dajjes jew ma jistax isejrawhom. Jiena das-sajf kelli grazzi mmur gżira il fuq Misqallija li hija Ustika. Ustika hija l-iktar Marine Protected Area antika fil-Mediterran. U di għandhom area li hija strictly protected area, jiġifieri jista' jsir biss hawn. La dajjes, la sajd u laqqas diving. Hawn biss. X'in tinżel bil-maskla,
l-ammont ta' ċeren li rajt, jiġifieri 15-20 ċerna f'5 minuti, ħirġin minn kullum kienu jiġu miegħek, ma jibżawx mill-bniedem hemmhekk. Jiġifieri jekk nagħtu ċans in-natura, ovvjament in-natura ħadd titkattew kif tajjeb int il-ħut ma jibqax fiż-żona protetta, ma jgħidx qiegħed marine protected area ħanoqgħu. Ġifieri min qed jistat fuq barra ħajgawdi wkoll u ħafna sajjieda jifhmu dik u biex inkompli xi ħaġa żgħira fuq li attenti li għandna nipproteġu u billi nesperjenza wkoll għax hekk ma tesperjenzax. Hemm quote sabiħa ħafna ta' Sir David Attenborough. Tajjeb, qal ħadd mu se jipproteġi xi ħaġa li ma jħoss xejn għaliha. Doesn't care for it. U ħadd ma jħoss xejn lejn xi ħaġa li ma jkunx esperjenza. Jiġifieri l-esperjenza twaslek biex inti tibda you care for it, jiġifieri tibda tħoss għaliha. U mbagħad twassal għal protezzjoni, jiġifieri huwa proċess. Eżatt, tajba ħafna. Mela minn hawn tlaqna għal Kemuna. Għadna kemm għaddejna l-post magħruf bħala il-Elephant's Trunk, jiġifieri jisu l-imnieħer tal-Iljunfant, għax hija forma ta' blat tal-bniedem dejjem jagħti ovvjament ismijiet lill-affarijiet li jfakruh il-blat. Tajjeb, qegħdin f'parti sabiħ ħafna ta' Kemuna jgħidula Santa Maria Caves, il-parti ta' wara ta' Kemuna, l-parti li ma tidirx minn Malta, u issa ħanoqorbu iktar u iktar lejn il-bajja ta' Santa Maria. Hawnhekk dal-post magħruf bħala Santa Maria Caves, warajna fost dawl ħafna jrien għaw għar partikolari li minn barra ma jidirx xi granke għar żgħir, imma huwa interessanti żewġ affarijiet. L-ewwel nett għandu daħla minn ġolart li qiegħda fuq ix-xaqliba l-oħra, jiġifieri tidħol għaliha mir-ramla ta' Santa Marija, letteralment, jiġifieri tibqa' dieħel, il-baħar jidħol ġewwa u mbagħad tinfetaw barra. U t-tieni nett għax l-istess qar, il-parti ta' ġewwa tiegħu der fil-film famuż Count of Monte Cristo, li parti kbira minnu inġibdet fuq dil-gżira ta' Kemuna. Follow the clues. You are wealthier than any man I have ever heard of. Taf kemm inni ma niġi, hawnhekk din hija l-bajja ta' Santa Maria konna niġu ħafna meta konna tfal, għax missieri kien jgħidilna jekk il-Blue Lagoon tkun mimlija nies ejjew niġu hawnhekk ekku. Imma issa qed nieħu pjaċir anke l-alka qed nara. Qiegħda fil-wiċċ ħafna u hawnhekk mill-postijiet fejn l-alka bħal għandna pereżempju San Tumas ukoll famuża li titla' fil-wiċċ San Tumas fejn Marsa Scala Malta, hawnhekk ukoll issib l-alka fil-baxx ħafna. Issa hawnhekk il-bajja ta' Santa Marija huwa wieħed mill-ftit postijiet f'Malta Għawdex u Kemuna fil-gżer tagħna li jagħtaw l-aram tar-ramel. Biex nispjegaw forsi naqra x'inhu l-aram tar-ramel. L-aram tar-ramel bil-Ingliż huwa sand dune u jikkonsisti fi pjanti u anke kif qed naraw hawnhekk saħansitra siġar, dawk huma siġar tal-bruka, tamarisk, li jikbru direttament ġo r-ramel. Kif qed naraw taħtom jekk inħarsu sew, hemm l-alka mejta, hemm tidher kannella nixfa, għax l-alka issa tibda twaqqa il-wera u jibda jitla' fuq ix-xatt. Dak huwa l-alka mejta li mbagħad dik taħta iżżomm ir-ramel u fl-istess kien tgħin biex is-siġar l-eruq tagħhom jiffurmaw ġo r-ramel. Jiġifieri l-alka tgħin hawn taħt fejn aħna u qed tgħin hemmhekk ukoll. Jiġifieri dat tip ta' ambjent fil-verità laqqas tant issibu, naħseb rari ħafna x'in issa Għawdex hemm f'post wieħed li huwa r-ramla l-ħamra u hemm xi ħaġa żgħira x-xatt l-aħmar imma nqeret minn ħafna postijiet għax sfortunatament ovvjament il-bajjiet tagħna huma biża' ħafna u hemm ħafna attività. U f'Malta l-aħjar post li fadal huwa r-ramla tat-Torri White Tower Bay, jiġifieri l-aħrax tal-Mellieħa. U xi ftit għandek Golden Bay, jiġifieri l-ramla tal-Mixquqa ukoll qed tiġi preservata hemmhekk u għandek anke rangers li jsorveljawha. Tajjeb, barra daw is-siġar fl-aram tar-ramel għandek pjanti veru sbieħ bħal pereżempju l-pankrazju, is-sidevodil. Di is-sidevodil tagħmellek fjura kbira ħafna bajda fis-sajf tkun isa ġielju jew isa bastun ta' San Giuseppe. Jiġifieri żdied l-għarfien dwar dan l-ambjent kemm importanti li nippreservawh għax il-pjanti li jgħixu hemmhekk ma tistax tħawwilhom fil-ħamrija jew x'imkien ieħor, huma biss speċjalizzati biex issibhom f'dak l-ambjent. Allura jirreżistu l-melħ u allura huma xi ħaġa indiġena Maltija li għandna nippreservaw f'dal patrimonju naturalistiku Malti.
The Local Traveller jixtieq jirringrazzja lil Visit Malta, Visit Gozo, Ministeru għall-Ekonomija, Fondi Ewropej u Artijiet, Gazan Mamo Insurance, Enemed, Ministeru għall-Ambjent, Enerġija u Intrapriża u Ministeru għall-Inklużjoni, Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur. Nixtieq nirringrazzja wkoll lill-Ministeru ta' Għawdex, Mekka, Highfield u Mercury u l-Index.